Proposta l-Kummissjoni Ewropea se tkun qed tiffaċilita tal aċċess għad-dritt tal-moviment ħieles għall-persuni b'żabilità fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea dan billi sa tiġi introdotta karda Ewropea ta' dizabilta waqt li tejjeb il-karda Ewropea attwali għal parkeċ għal persun nifzabilta. F'opinjoni fil-gazzetti lokali tal-erba, il-Kummissarju Ewropew responsabli mill-Ugwaljanza, il-Maltija Helena Dalli, għalet li din il-proposta se tibni fuq suċess ta' proġett pilota fit min stati membri fost Malta. Il-Kummissarju Dalli għalet li din il-karta se li l-persuni b'żabilta' ikunu jistaw igawdu id-drittijiet Ewropej tagħhom li ċal u b-mod meta jivvjaġġaw li pajzi oħrajn fl-Unjoni Ewropea. Dwar it tip fil-Kard Ewropea għal-Parkħeċ, il-Komissjoni Ewropea proponiet li kunem l-istess format ta' din il-Kard ma' l istati membri kolla. Isostniet u koll li jistatistenna mill parlament Ewropew u l-Konsil tal-Unjoni Ewropea biex javvanzaw malajb din il-proposta tal-Komissjoni.